Fl-aħħar sigħat fiequ 259 persuna mill-coronavirus u feġġew 329 każ minn fost 3779 test illi saru fl-aħħar 24 siegħa. Sissa fiċ-ċentri tal-ittestjar f'pajjiżna saru 746,422 test. Mindu beda jingħata l-vaċċin kontra l-COVID-19 ingħataw 113,258 tilqima. Minn dawn 37,182 persuna ħadu t-tieni doża. Fl-aħħar 24 siegħa wkoll mietu 5 persuni waqt li kienu pożittivi għal COVID-19. Anzjan ta' 73 sena, raġel ta' 38 sena u anzjana ta' 85 sena mietu l-Isptar Mater Dei u raġel ta' 62 sena u mar oħra ta' 47 sena mietu fid-djarhom. Fil-bulettin mediku ta' kull ġimgħa, is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika, il-Professur Charmaine Gauci, qalet li mill-ġimgħa fetaħ ċentru għat-tilqim ġdid fit-Teatru Aurora Fawdex u fl-aħħar sigħat infetaħ ukoll ċentru għat-tilqim fl-MCAST. B'kollox fil-Gżejjer Maltin hawn 40 ċentru fejn wieħed jista' jitlaqam. Il-Professur Gauci spjegat ukoll kif qed ikomplu jonqsu l-każijiet pożittivi f'persuni li għandhom aktar minn 80 sena u l-età medja tal-każijiet li rriżultaw fil-pożittiv għall-virus fl-aħħar jiem kienet ta' 39 sena. 61% tal-każijiet attivi ta' bħalissa irriżultaw fil-pożittiv għall-varjant Ingliż tal-COVID-19. Hawnhekk il-Professur Gauci spjegat li tul l-aħħar sena l-awtoritajiet tas-saħħa ħadmu biex jadattaw il-kura li tingħata l-pazjent skont it-tendenzi tal-virus stess. Fil-bidu ta' din il-pandemija din kien virus li huwa ġdid u mill-bidu nebdew diversi clinical trials anka fuq ċertu mediċinali li jkun qegħdin jingħataw lill-pazjenti. U allura along the way il-kliniċi tagħna talmu ħafna wkoll u anke bdiet toħroġ riċerka ta' li huma dawk il-prodotti mediċinali li jkunu qegħdin jagħmlu impatt lill-pazjenti. Il-Professur Gauci ċarat ukoll dwar il-kunsinji tal-vaċċin tal-AstraZeneca wara rapporti illi feġġew dwarhom fl-aħħar sigħat. Kenna komunika wkoll mal-European Medicines Agency u anka il-Malta Medicines Authority wkoll għamlet l-evalwazzjoni tagħha f'kuntatti wkoll ta' x'qed jiġri u wkoll irrakkomandat li għandu jibqa' dej ukoll lilna t-tilqim bl-AstraZeneca. In-nies li ingħataw dawn il-vaccines minn dawn il-batches rajna u segwejna jekk huma kienx hemm xi sitwazzjonijiet fejn kellhom dawn il-komplikazzjonijiet ta' blood clotting li sa issa m'għandna l-ebda indikazzjoni li ġara, però aħna nibqgħu nsegwu s-sitwazzjoni kemm hawn Malta kif ukoll barra minn Malta.